Mhux se jkun faċli nattiraw investimenti ġodda fil-waqt li investimenti attwali jistgħu jħossuhom skomdi jiffunzjonaw minn hawnhekk. Sostna dan f'intervista mal-ġurnal Il-Mument l-ekonomista Jean-Paul Fabri fejn iddeskriva l-grey listing tal-FATF bħala riżultat xejn sabiħ għal Malta kaġun tan-nuqqasijiet ta' pajjiżna fil-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus. U insista li issa pajjiżna jrid jibda jaħdem b'serjetà fuq strateġija sabiex il-Gżejjer Maltin jitqedu mill-ġdid fi triq it-tajba. Jean-Paul Fabri insista li pajjiżna jrid jerġa' jikseb l-istima li tixraqlu mill-lat internazzjonali sabiex l-investiment barrani nibqgħu nattiraw għaliex fil-verità ħadd ma jieħu gost joqgħod f'dar perikoluża wara illi pajjiżna spiċċa ekwivalenti għal fost oħrajn Botswana, Kambodja, Ghana u Sirja. Sfortunatament pajjiżna sar l-ewwel stat membru tal-Unjoni Ewropea li ġie grey listed fil-lista illi ilha teżisti madwar 40 sena. Fabri saħaq illi tali riżultat huwa ta' tħassib u ta' dispjaċir fl-istess waqt wara l-ħidma li twettqet biex pajjiżna kiseb riżultat pożittiv mill-manival. Madankollu huwa saħaq illi l-każijiet li seħħu fis-snin li għaddew f'pajjiżna waslu sabiex l-istrutturi u l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna tpoġġew taħt skrutinju illi sussekwentament irriżultaw f'nuqqasijiet. JP Fabri saħaq illi ir-reputazzjoni ta' pajjiżna f'għajnejn l-investituri barranin tnaqret għaldaqstant se jkun aktar diffiċli sabiex nattiraw investiment ġdid lejn il-Gżejjer Maltin u insista li fejn hu possibbli il-Gvern u l-istituzzjonijiet kollha għandhom jgħinu fejn jistgħu.